l-istimulu ekonomiku il-qajnieh pożittivament ħafna bħala Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji. Aħna għamilna l-proposti l-Gvern il-ġimgħa għaw 15 ilu fuq il-proposti tagħna ħafna minnhom ġew inclusive tal-pakkett. Għandna l-iktar ħaġa li kienet importanti għalina kienet il-wage subsidy. Il-wage subsidy ħatibqa' sa Settembru. Taf inti l-ħwienet fetħu ma l-ħwienet għadhom kajmani u għadhom in-nies jibżgħu joħorġu dal-affarijiet kollha. U allura dik kienet waħda mill-affarijiet importanti għalina. L-istimolu li ħajat il-Gvern dawk il-€100 kull min għandu fuq minn 16 sena dak ħajjin ukoll. Ovvjament inti meta tmur kull meta kelli voucher qatt ma issarraf il-voucher li għandek dejjem tonfoq dak xi iktar u hekk kien ejja ngħidu li tonfoq id-doppju ta' dak li dak dawk l-istimulu tal-ħwienet ħajmorru tajjeb. Aħna li ridna ftit ukoll li nappella l-Prim Ministru jien is-sussidju fuq il-kera. Sussidju fuq il-kera l-ħwienet għal 6 xhur għax inti għal 6 xhur tittikkalkula l-Prim Ministru għal 3 xhur. Imma nirrid ngħidlu li hu 6 xhur li minn Marzu sa Settembru 2500 mhix biżżejjed. U allura nirridu nixtieq il-Prim Ministru li jikkonsidra li s-sussidju fuq il-kera jiġi revedut. Imma wara da kollu jiena nappella lil negozjanti żgħar u medji Malta u dejxa jien nimxu l-qudiem dan huwa pakkett li sa jissostina biex inkomplu it-telejja ibsa ma neskludix li ftit minna ħajaqtaw nifisom, jiġifieri jagħmel x'jagħmel il-Gvern is-sitwazzjoni ili imma b'kuraġġ jiena nagħmilhom kuraġġ ejja ħankomplu f'Ottubru ovvjament se jkun hemm il-budget ukoll, allura f'daw il-5 xhur jew l-4 xhur li għandna s'Ottubru naraw is-sitwazzjoni kif tiżvolġi u nappella l-Gvern mbagħad f'Ottubru il-budget li jkun hemm dak li baqgħu lura jew konna jridu nitwikjaw xi affarijiet biex nimpruvjaw is-sitwazzjoni tal-pajjiż dan ifhmu li l-pajjiż qed jgħaddi biha kulħadd u hekk in-negozju jiffjorixxi u l-spending power tan-nies jikber igawdi minnu kulħadd.